Bidu tal-ġimgħa kemm xejn inkwetanti għal poplu Malti wara li l-każi attivi ta' COVID-19 fil-Gżejjer Maltin issa qabżu is-630. Dan wara li fl-aħħar 24 siegħa ġew irreġistrati 179 każ ġdid ta' COVID-19 bit-total tal-każi f'pajjiżna mill-bidu ta' din il-pandemija issa jlaħħaq il-31,186. Fortunatament fl-aħħar sigħat ma kienet irrappurtata ebda fatalità u bl-ammont ta' vittmi baqa' dak ta' 420. Tħabbar ukoll li fiequ 2 persuni oħra. Fl-aħħar 5 ijiem f'Malta ġew irreġistrati 540 każ ġdid hekk kif pajjiżna ilu ma jara numru daqshekk kbir ta' każi pożittivi f'ġurnata waħda biss mit-22 ta' Marzu li għadda. Il-Gvern reġa' mar lura mid-deċiżjonijiet li ħaf ftit tal-jiem ilu fejn issa ħabbar li dawk il-Maltin li kienu msifrin meta tħabbret bidla fir-regolamenti tal-ivvjaġġar u li t-titjiriet ta' ritorn tagħhom diġà huma bbukjati jistgħu jirritornaw id-dar b'test negattiv ta' COVID u mingħajr ħtieġa li jitpoġġew fi kwarantina. Intant terz tal-adolescenti li għandhom bejn 12 u 15 sena ingħataw l-ewwel tilqima tal-vaċċin kontra il-COVID. Intant it-tnejn filgħodu tħabbar li l-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn jinsab fi kwarantina wara li membru tal-familja tiegħu irriżultat pożittiv għal COVID-19. Minkejja li Fearn mhuwiex pożittiv għal dan il-virus jagħti segwi l-miżuri tal-awtoritajiet tas-saħħa u jiżola ruħu.